Numru rekords ta' passiġġieri qasmu il-fliegu fil-perjodu tal-festi li għadu kif intemm kemm bil-vapuri tal-Gozo Channel kif ukoll bis-servizzi tal-Fasferi. Waqt li ħabbar dan fi stqarrija l-Ministeru għal-Għawdex ingħad kif kważi 260,000 passiġġier qasmu minn Malta lejn Għawdex bil-vapuri tal-Gozo Channel u viċi versa. Ammont li jirrifletti żieda ta' 6.7% fuq l-istess perjodu s-sena ta' qabel. Dan minn barra li iżjed minn 42,300 passiġġier oħra qasmu l-fliegu bil-Fasferi, żieda ta' aktar minn 29% meta mqabbel mal-istess perjodu tal-2024. Bekk ifisser li f'dan il-perjodu iżjed minn 300,000 passiġġier qasmu lejn Għawdex biex igawdu l-festi u l-ħemel ta' attivitajiet organizzati għall-okkażjoni hemmhekk permezz ta' żewġ mezzi ta' trasport. Dan fisser żieda komplessiva ta' 9.3% fuq sena qabel. Il-Ministru responsabbli Clint Camilleri laqa' dawn iċ-ċifri rekord tal dan il-perjodu waqt li rrefera wkoll l-istħarriġ tal-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu f'Għawdex il-GTA li sabet li 60% tal-operaturi turistiċi qalu li marru aħjar mis-sena ta' qabel u sansitra rrefera wkoll kif dawn ir-riżultati huma oċean il-bogħod minn dawk li kienu irreġistrati sa qabel il-bidla fil-Gvern fl-2013. Meta wieħed jikkumpara dan il-perjodu mal-perjodu tal-2012-2013 hawnhekk naraw żieda sostanzjali ta' 133%. Għaldaqstant nemmen li permezz ta' dawn l-inizjattivi permezz tal-ħidma u tal-konnettività li l-Gvern qed ikompli jinvesti bi sħiħ qegħdin nibqgħu nagħmlu lil Għawdex attrazzjoni prinċipali.